Raġel ta' 27 sena xied fil-qorti kif ġie frodat $700,000 Amerikan mill-kont li kellu fih cryptocurrency. Dylan Attard, il-vittma ta' dan l-att, qal kif iltaqa' f'ristorant mal-akkużat Luke Milton biex jgħinu jagħmel investiment ta' €5,000 permezz ta' blockchain. Qal jutaħ il-mobile u wara ntebaħ li l-akkużat ifrodah. Fil-qorti ntqal ukoll li l-akkużat ħassar it-tranzazzjonijiet li saru. L-akkużat Luke Milton ta' 25 sena baqa' jinżamm arrestat. Kanadiż ta' 62 sena ngħata l-libertà kundizzjonata wara li tressaq il-qorti mixli b'importazzjoni, traffikar u pussess ta' kannabis. Il-Kanadiż kien arrestat mill-iskwadra ta' kontra droga nhar il-ġimgħa li għadda wara li dwana infurmat lill-pulizija li kienu għadhom kif waslu 3 kaxxi b'madwar 18,000 sigaret b'sostanza suspettata kannabis indirizzata lill-Kanadiż. Minn tfittxijiet oħra li saru fid-dar tal-akkużat fi Swieqi instabu prodotti oħra magħmulin minn estratti tal-kannabis kif ukoll ammont ieħor ta' sigaretti simili għal dawk illi waslu bil-posta. Fil-qorti l-Kanadiż ċaħad l-akkużi miġjuba kontrih. Robert Horniold Strickland, in-neputi u l-werriet ta' Mabel Strickland, il-fundatriċi tat-Times, ġie kumpensat €85,000 wara l-Qorti Kostituzzjonali sabet kif il-liġi tal-Kerala Antika kisret id-drittijiet tiegħu. Il-każ idur fuq proprjetà li tinsab fit-triq il-Merkantil Belt u li kienet mikrija lil Chantar Brothers Limited b'190 € fis-sena. Dan ferm anqas mit €18,000 li perit magħżul mill-qorti qal li din kapaċi tkun mikrija bih. Il-Prim Imħallef Market Kuti innota kif din id-diskrepanza fil-valuri qed tikser id-drittijiet fundamentali ta' Strickland. Ta' Chantar waqfu jikru l-proprjetà u għaddew lura lil Strickland bil-każ kompla għaddej kontra l-avukat tal-Istat.